L-akbar gżira fid-dinja Greenland tinsab fuq l-iskaffa tal-Amerika ta' fuq, imma wkoll faċċata tar-Russja. Jgħixu fuqha anqas minn 60,000 ruħ, imdawra bi 3 ibħra u hija estensjoni tad-Danimarka. Bħalissa aktar minn qatt qabel, Greenland reġgħet mixtieqa mill-President Amerikan Donald Trump. TVM News staqsa lill-istoriku Dr. Charles Schwireb u lill-Kurunell David Attard għaliex. Bil-klima qed idu bis-silġ. Is-silġ dewweb l-art. Mela inti tista' tħaffer iżjed għall-minjieri biex tieħu l-minerali li hemm li huma rari ħafna u li qed jintużaw fil-teknoloġija diġitali, is-silġ qed idub ukoll fil-passaġġ li jiġi mill-Asja, li jiġi miċ-Ċina u li jiġi għaddim mar-Russja. Fi Greenland hemm numru ta' minerali illi ma tantx issib bħalhom madwar id-dinja u anke minħabba l-fatt li ħajinfetħu sea lanes ġodda li ħajkunu importanti għall-kummerċ madwar id-dinja. Għal Dr. Schwireb skuż oħra ta' Trump biex jasal fejn irid hi l-Golden Dome, il-kopla li l-Amerika trid tagħmel biex tilqa' l-missili. Ma waqt li qed jagħmel hekk, jekk jirnexxielu lir-Russi u ċ-Ċina tal-futur ma jħallihomx jidħlu lejn il-punent, lejn il-Kanada u lejn l-Amerika, fl-istess jien qed jiddefendi lill-Ewropa wkoll. Qabbilha mal-pożizzjoni ġeopolitika strateġika li kienet fiha Malta fis-seklu 16. Batu l-kavallieri hawnhekk qabel l-assedju l-kbir biex jilqa' lill-Ewropa kontra l-Ottomani. Spjega li rabta ta' Greenland mad Danimarka abitata mill-Inuits u mbagħad mill-Vikingi bdiet meta fir-Renju tan-Norveġja u d-Danimarka mar fuq għas-saċerdot Luteran Hans Egede. Kompla jispjega li fit-tieni gwerra dinjija u mbagħad in-Nażi daħlu Copenhagen u qataw kull kuntatt ma' Greenland u talbu lill-Amerika tieħu ħsiebha. Meta l-gwerra spiċċat u d-Danimarka reġgħet ħadetha lura, l-Amerikani riedu xi sigurtà. Għamlu ftehim fl-1951 biex l-Amerika tuża kemm trid mill-gżira, għallula kemm trid għax 80% bil-kett tista' tmisshom daqs kemm hemm silġ. Fi Greenland l-Amerikani fetħu l-bażi ta' Pitufik. Bosta ddeċidew li jaqblilhom joqogħdu mad-Danimarka. Fl-1979 Greenland saret awtonoma. Il-Kurunell Attard stqar li l-liġi internazzjonali ċara u ddeskriva lil Trump bħala negozjant. Dejjem jitkellem let's make a deal. L-ebda pajjiż m'għandu dritt illi jaħtaf pajjiż ieħor. Naħseb illi jekk Trump jiddeċidi li jaħtaf il-Greenland militarment jista' jiffaċċja impeachment fl-Amerika. Jiġifieri jkun hemm membri tal-grupp Repubblikan li jivvotaw kontrih. Indika wkoll li l-implikazzjonijiet fuq l-Amerika dwar id-difiża u s-sigurtà jekk tisfaxxa n-NATO sa jkunu kbar. L-Amerika qed tinsa illi tagħmel użu minn ħafna bażijiet tan-NATO li huma mifruxin f'pajjiżi tan-NATO madwar id-dinja. Jiġifieri jekk in-NATO tisfaxxa, l-Amerika ma jkollix aċċess għal daw il-bażijiet. Stħarriġ li kien sar fost ir-residenti ta' Greenland sab li l-biċċa l-kbira iridu li jkunu indipendenti. Ħareġ ukoll in-nies ta' Greenland jippreferu jibqgħu taħt id-Danimarka milli jingħaqdu mal-Istati Uniti.